L-industrija tal-films sejra tajjeb ħafna tant li hija l-aktar industrija illi reġistrat tkabbir f'dawn l-aħħar sentejn. Fil-Film Studios tar-Rinella, il-Ministru Edward Zamit Lewis ħabar pass li għandu jieħu lill-industrija fil-livell li jmiss. U l-pass li jmiss huwa li din il-proprjetà li ġiet għand il-Gvern wara sentenza tal-Qorti f'Awwissu 2014 issa niżviluppaw dan il-kumpless veru ħabb internazzjonali għal dak li huma l-films. Minħabba deċiżjonijiet żbaljati ta' amministrazzjoni preċedenti, l-istudios kienu spiċċaw fidejn minħallihom fi stat ta' abbandun u ma użawhomx għal ġid tal-industrija. Dan kollu issa ser jinbidel. Ħabbarna sejħa internazzjonali għall-espressjoni ta' interess għal dan il-post. Dan il-post li ħankun ċar ħajintluża esklusivament għal dak li huwa l-industrija tal-films u s-servizzi u l-prodotti anċillari li hemm magħha. Ir-rekwiżiti ser ikunu speċifiċi sabiex ikun żgurat użu massimizzat tal-inħawi. Għal-bidu ħanħallu espressjoni ta' interess biex naraw l-ideat li jidħlu u mbagħad fit-tieni fażi ħankunu iktar preċiżi għal dak li rridu. Li rridu żgur ma nirrepetux l-iżball li għamlet l-amministrazzjonijiet preċedenti li nagħtu konċessjoni wiesa li fl-aħħar mill-aħħar ma jkunx hemm business plan ċara. Il-Kummissjoni tal-Films se teqpa' tamministra l-inċentivi finanzjarji u se tassumi rwol ikbar ta' regolatur biex ikun żgurat li l-viżjoni tal-Gvern tibqa' attwata. Tkellimna mal-Kummissarju tal-Films Engelbert Grech. Dawn il-faċilitajiet jistgħu jkunu game changer għall-industrija u fil-fatt qed naraw li permezz ta' partner strateġiku fil-fatt nagħtu servizz professjonali ħafna li jkompli jattira ħafna producers lejn pajjiżna. Malta qatt ma kellha faċilitajiet avvanzati iżda konna magħrufa biss bħala post fejn wieħed jista' jiffilmja. Il-Kummissarju spjega li permezz ta' dan l-invit għal privat ser ikun possibbli fost oħrajn it-twaqqif ta' dawk li jissejħu sound stages, spazju taħt saqaf li jkun protett minn ħsejjes jew storbju western sabiex xemx u xita ikun jista' jkompli jsir il-filming.